Minkejja il-miljuni li Stewart qed jingħataw kull sena mit-taxxi tal-Maltin. St. Luke's huwa sptar li ma jistax jintuża għal pazjenti issa li f'Malta l-każijiet tal-COVID-19 qed ikomplu jiżdiedu. Minkejja li l-Prim Ministru Robert Abela baqa' qatt ma ammetta dan, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearne min-naħa tiegħu ammetta li f'San Luqa id-deal tal-Gvern falla. Dan meta il-ħamis kien qed jindirizza lill-midja. San Luqa kif inhu llum għadu bot milli jkun jista' jilqa' dat tip ta' pazjenti. Kieku il-240 miljun euro li nataw lil Vitals u Stewards issarfu f'investiment reali, kieku l-isptarijiet jinsabu lesti u preparati għal kull eventwalità u issa ġejna bżonn sptar ieħor prefabricated li se jsir fil-parkeġġ ta' ħdejn Mater Dei. L-applikazzjonijiet għal dan il-proġett ħarġu u għalqu f'temp ta' 3 ijiem, fatt li ħoloq dubji serji tant li din il-ġimgħa stess issemma fil-Parlament anke mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Id-dubji komplew jiżdiedu wara li fl-aħħar sigħat Chris Fearne ħabbar li dan il-proċess għalissa kellu jitwaqqaf. Jiena persuna illi ma nittollera laqqas suspett ta' xi ħaġa li tista' tkun allegata fil-konfront ta' xi ħaġa li għandi x'naqsam magħha, allura tlabt lill-Adjudicating Board biex jieqaf mix-xogħol li qed jagħmel temporanjament sakemm nara x'inhi s-sitwazzjoni ħalli niddeċiedi jekk hemmx verità f'dak li qed jingħati jew le. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur jinsisti li Stewart qed jitolbu l-miljuni meta ma wettqux l-obbligi tagħhom ta' modernizzar investiment fl-isptarijiet, kontrarju għal dawn il-manuvri kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija dejjem tkellem dwar punt ċar ħafna fejn għadu jinsisti li l-isptarijiet jirritornaw għand in-nies tant illi anke fetaħ waħdu kawża l-qorti.